Mill-ħamis 10 Ottubru ser tiġi fis-seħħ il-liġi l-ġdida dwar is-saħħa mentali. Minkejja li din il-liġi ilha s-sena li għaddiet mill-Parlament, il-Gvern ta' dak iż-żmien ma kienx ħal passi neċessarji sabiex jimplementa. F'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru tas-Saħħa f'Raħal ġdid, il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia u l-Kummissarju għas-Saħħa Mentali u l-Anzjani John Kakija fissru kif il-ħtiġijiet tal-lum ma jistgħux jiġu indirizzati permezz ta' liġi illi daħlet fis-seħħ fl-1981. Hawnhekk il-Ministru Godfrey Farrugia qal li l-liġi l-ġdida għas-saħħa mentali ser twassal biex jissaħħaħ is-servizz tas-saħħa mentali f'pajjiżna, waqt li ħabbar li fi żmien 4 snin mistenni jinfetaħ sptar ġdid għall-kura mentali illi jkun viċin l-Isptar Mater Dei. Il-liġi l-ġdida għas-saħħa mentali għandha tkun implementata f'perjodu ta' 2 snin. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali u għall-Anzjani John Kakija sostna li jara li hemm sfida sabiex il-miri tal-Gvern jintlaħqu. Nemmen li tajjeb li jkun hemm challenge, nemmen li tajjeb li jkollna qudiemna target li jipprova jintlaħaq. Jiena ngħid illi fi żmien 2 snin għandu jkun hemm mill-inqas 90% tal-liġi li hija kompletament implementata u l-komplement ikun qiegħed f'fażi avanzata ta' implementazzjoni. Il-Ministru Godfrey Farrugia fisser kif il-Gvern qed jaħdem biex matul is-snin li ġejjin jiġi modernizzat l-Isptar Monte Carmeli fil-waqt li jiżgura ruħu li s-servizz offrut lill-pazjent ikun wieħed kontabbli. Il-Ministru fisser ukoll kif il-Gvern preżenti sab li l-Isptar Monte Carmeli għandu 8 miljun euro dejn. Kien għalhekk li nħasset il-ħtieġa ta' riforma fl-Isptar Monte Carmeli fejn issa tmexxija tal-isptar ser tgħaddi f'idejn 2 Chief Operating Officers. Dak għall-Isptar Monte Carmeli ser ikun Clifton Grima, illi ser ikollu taħt ir-responsabilità tiegħu l-aspett maniġerjali tal-isptar, fil-waqt li Dolores Gauci ser tkun inkarigata mis-servizzi tas-saħħa fil-komunità. Rwol li l-Ministru tas-Saħħa ddeskriva bħala il-qofol tas-servizz tas-saħħa mentali illi ġie fdat f'idejn is-Sinjura Gauci għaliex hija persuna klinika. Dolores Gauci tkellmet dwar il-pjanijiet tagħha għall-futur. Naturalment kif qal il-Ministru aktar kmieni il-pjan huwa li jiġu konsolidati s-servizzi fil-komunità li diġà huma eżistenti u li dawn is-servizzi jiġu imkabbrin ukoll. Min barra r-riforma fl-Isptar Monte Carmeli, il-Gvern għandu prioritajiet oħra fil-qasam tas-saħħa mentali, fosthom dik illi żgħażagħ ma jibqgħux jitqiegħdu fis-swali mal-adulti. Il-Ministru Farrugia temm jgħid li l-Gvern qed jaħdem bis-sħiħ sabiex jiġi implementat b'mod effettiv il-Pjan Nazzjonali dwar is-saħħa mentali.